Il-patri li ħuħsib il-kappella tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta tinżamm arrestat wara li kien akkużat li korrompa 3 subien taħt l-età. Qed ikun allegat li dan il-każ imur lura numru ta' snin meta l-vittmi li llum għandhom 18 u 19-il sena kienu għadhom taħt l-età. Patri Donald Bellizzi li jgħix f'kunvent fir-Rabat qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi kontra tiegħu. Fil-qorti ngħid li kien hemm grupp ta' 5 iżda 3 biss qed jallegaw li kienu abbużati bejn l-2010 u l-2013. Il-qassis qed ikun akkużat ukoll li kien fil-pussess ta' pornografija. L-ispettur Joseph Busuttil qal kif l-abbuż sar meta tfal kienu fdati fil-kura tiegħu peress li kienu jattendu grupp ta' vokazzjoni li jħeġġiġhom għas-saċerdozju. L-avukat Gianella De Marco talbet il-ħelsien mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni li kienet magħmula wkoll mill-ispettur John Spiteri oġġezzjonat. Intqal li x-xhieda ewlenin jgħixu viċin ir-Rabat u hemm ukoll xhieda li jgħixu fl-istess kunvent. Hawn De Marco qalet li l-klient tagħha kien lest imur jgħix mal-ġenituri tiegħu il-gżira sakemm jinstemma l-każ. Iżda l-prosekuzzjoni rimarkat li sa ġemilu Bellizzi kien għand il-familja ta' wieħed miż-żgħażagħ u saħansitra bat messaġġi lilhom dwar għaliex ma kinux qed ikellmuh. Messaġġi simili ntbagħtu wkoll minn uħtu. L-avukat żiedet ukoll li l-allegata abbuż seħħ bejn 2 u 4 snin ilu u għalhekk ma jistax ikun li jkun hemm xi tbabiż tal-provi. Iżda l-Maġistrat Audrey Demi kolli ma qablitx ma' dawn l-argumenti u għalissa żammet li s-saċerdot arrestat fil-waqt li ordna d-divjet fuq isem il-vittmi. Intant il-Kummissjoni għal ħarsin ta' tfal u adulti vulnerabbli fih dan il-kurja ikkonfermat li għaddiet dan il-każ għall-investigazzjoni tal-Pulizija. Fil-waqt li fakret li kulħadd innoċenti sakemm jinstab ħati, il-Kummissjoni qalet li mingħajr preġudizzju ttieħdu d-deċiżjonijiet biex il-partijiet kollha jkunu salvagwardjati.